Jekk għandek biljett tas-sibt se tieħu gost żgur u jekk le qis li taqta' wieħed għal ħadd. Qed nitkellmu fuq il-kunċert Rokestra li din is-sena jidher li se jerġa' jkun kunċert mill-aqwa. Dan għax meta l-erba' filgħaxija segwejna waħda mill-ewwel provi għall kunċert ta' din is-sena stajna napprezzaw l-arranġament ta' mużika popolari li saru mill-Orkestra Filarmonika Maltija. Tkellimna mal-majestru tal-Orkestra Filarmonika Sigmund Mifsud. Is-sena li kien hemm biex ngħidu hekk innovattiv li daħħalna numru ta' kantanti ġodda, għamilna l-auditions biex jażilnihom. Mill-auditions applikaw 114 kien hemm l-applikant u għażilna 17 minnhom. Hemm ħafna songs li ħajkunu qed jaraw ħafna kantanti fl-istess song. Anke jekk jismu Rokestra dan il-kunċert ma jappellax biss għal dawk li jħobbu l-mużika rock. Storju interessanti li bħalma nagħmlu dejjem naħsbu f'kull min jiġi hawn ġifieri kemm dawk li huma verament dilettanti tar-rock, dawk il-familji li jogħġobhom jiġu hawnhekk u wkoll anke dawk iż-żgħar u anke aktar anzjani, ġifieri naħsbu kemm jista' jkun għal kulħadd għax fl-aħħar mill-aħħar Rokestra naħseb jagħmluha n-nies, jagħmluha speċjali n-nies bl-atmosfera li jkun hawn. It-tħejjiet għal dan il-kunċert ilhom għaddejjin bosta xhur u l-isfida hija ikbar hekk kif it-tim ta' kantanti u mużiċisti ta' din is-sena huwa l-ikbar wieħed li qatt kien hemm. Bħala orkestra qegħdin xi 70 ruħ, bħala kantanti qegħdin over 30 singers, ġifieri mbagħad hemm ovvjament il-backings li qegħdin sitta wkoll. Mbagħad plus singers u hekk naħseb bħala performers in ġenerali qegħdin over 60-70. Naħseb l-ikbar numru li qatt kellna. Spiritu li jikkuntentaw kemm jista' jkun nies la darba mtliet l-edizzjoni tas-sibt filgħaxija, l-organizzaturi tal-Orkestra ħadu deċiżjoni kuraġġuża. In-nies iridu Orkestra u aħna ħdimna ovvjament żidna anke għażjed promotion biex kemm jista' jkun naraw ukoll is-serata tal-ħadd mimlija u hekk mill-indikazzjonijiet li għandna jidher li ħajkonna wkoll serata mimlija l-ħadd ukoll.